Father, I place into your hands the times that I've been through. Father, I place into your hands the way that I should go, for I know I always can trust you. Father, I place into your hands my friends and family. Father, I place into your hands the things that trouble me. Father, I place into your hands the person I would be, for I know I always can trust you. Jiena Sister Teresa l-paċi miegħek lilek li qed tisma' Radio Marija. Nilqek għal programm ieħor Alla huwa mħabba. Insejħu Trinità Qaddisa fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Ekku illum se naraw is-sentimenti sbieħ li jiddominaw il-qalb ta' Elija. Però eżis semmija qabel ma nkomplu fejn ħallejna l-aħħar darba, nixtieq naqsam magħkom fatt ħelu li qraj dwar tfajla li kellha missiera antiklerikali ħafna, kien joboda lill-Knisja. U din jum minnhom marret fejn missiera u qaltlu għandi 20 sena llum pa u nixtieq ngħidlek xi ħaġa. U l-papa nduna mill-ewwel Alla jaqgħu min huwa, speċi min huwa l-ġuvni li sibt, qaltlu l-aħjar wieħed pa, l-isbaħ wieħed. Tgħid kemmu minn tagħna, tgħid kemmu ħelu. Għatlu ħaġa waħda għandu li hu daqsxejn fqir. Entom it-tfajliet ma nafx kif iddaħlu ħafna f'ħmerijitek f'moħħkom, wieħed fqir mort sibt, min huwa fuq kollox. Ħapa, għandi r-ritratt tiegħu. U din ħarġet u rietu ritratt li kienet santa ta' Kristu msallab. Il-papa ovvjament antiklerikali, ma jaħmilx il-qassisin, ma jaħmilx il-Knisja, baqa' is-summat. Jien minn ma ħallejtu jgħid kelma tkompli tfajla qedlu pa. Nixtieq ngħidlek għaliex u kif se nagħmel hekk. Se ngħidlek kif jien sirt namrata tiegħu. Ftit ġimgħat ilu ħriġ passiġġata ma' Mary kienet il-ħabiba tagħha. U waqt li konna mexxin ġejna wiċċ imwiċċ ma' salib, ma' kurċi fiż-żgħir li kien fl-art, li kien waqa' lil xi ħadd li kien baqa' kulħadd jaffeċ fuqu. Mimli trab kienu ħmieġ, imkisser ukoll. Il-ħabiba tiegħi Mary tbissmet u baqgħet miexja għax anki hija kienet antiklerikali. Jien ma stajtx pa, ma stajtx. Inżilt tal-kubtejja ġbartu naddaftu bil-bżiq tiegħi dak l-unika ilma li kelli. Intaf pa li jiena ma tantx naf nitlob, imma dak il-ħin iddeċidejt li jmur in-naħa tiegħu. Miegħu li kien dejjem fqir, miegħu li tal kuraġġ lil fuqra, miegħu li dejjem ħafer. Pa, jiena ma nistax ngħidlek biex ma tabodux minħabba l-idejat politiċi tiegħek, imma inti ma tistax timpedini milli nħobbu. Hekk illum din Hermana għax hekk jisimha hija soru Karmelitana tal-Klawsura. U jien naħseb li din it-tip ta' passjoni li kienet tanima lil-Elija. U jiena din it-tip ta' passjoni naħseb ekku li Ġesu bil-mod il-mod irid jixel ġewwa qalbna dan Alla li hu imħabba. Jekk tiftakru d-darba l-oħra konna qed insemmu s-sentimenti sbieħ li jiddominaw il-qalb ta' Elija huwa urisa lejn il-missjoni li jafdalu Alla. Konna bdejna naqraw it-trionf tiegħu mill-ewwel ktieb ta' Slaten, kapitlu 18. Semmejna li l-ewwel sentiment kien passjoni lejn Alla, ċoe l-interess tiegħu huwa Alla. L-interess tiegħu mhux li jagħmel suċċessu, ekku li joħroġ ta' raġelu le, iċ-ċavetta ta' qalbu qiegħda hemmhekk. Qalbu kienet ħabbat favur Alla. L-iktar ħaġa importanti għalih hi s-suċċess ta' Alla, mhux is-suċċess tiegħu. Tajjeb li aħna wkoll qed issemmija ikollna passjoni kbira lejn Alla li ħadd u xejn m'għandu jtellifilna. It-tieni ħaġa interessanti hekk hu s-sentimenti ta' Elija biex jaffronta ġlieda bħal dik u veru li semmejna d-darba l-oħra kienet dak li jgħid huwa stess.
uri l-lum li inti Alla fost Izrael, ara l-passjoni lejn Alla, u li jiena l-qaddej tijak, u li dan kollu għamiltu għal-kelma tijak. It-tieni ħaġa mela kien konvint li huwa kien qaddej ta' Alla. Il-qaddej veru bħalma taf huwa dak li jagħmel dak li ordnawlu. Ix-xewqa tal-qaddej huwa li jkun jaf il-pjan tas-sit u jaħdem fuqu. U l-qaddej ta' Alla huwa dak li x-xewqa tiegħu hija li jkun jaf il-pjan ta' Alla u jaħdem fuqu. Isimgħu l-Elija, jiena l-qaddej tiegħek u li dan kollu għamiltu għal-kelma tiegħek. Ma għamiltux għax rittu jiena, għax ħdimtu jiena, għax illaborajtu jiena. Qed nimxi fuq il-passi li qed tindikali. Xogħol il-qaddej mhux li jippjana, li jipproġetta, imma li jidħol f'sintonija mal-pjan ta' Alla. Importanti fil-ħajja tiegħi li nistaqsi x'inhija r-rieda ta' Alla fil-ħajja għalija. Dan hu l-importanti, mhux importanti kif tħossok u ma tħossokx, imma x'inhija r-rieda t'Alla. Il-qaddej huwa dak li l-importanti għalih huwa li jidħol f'sintonija mal-pjan ta' Alla. Mhux li jipprogrammaw, li jorganizzaw u li ma nafxiex, dan huwa l-qaddej li jagħmel dak li jrid Alla. Għalhekk huwa importanti ħafna tkun taf x'relazzjoni inti għandek illum mal-pjan ta' Alla. Kif tiskoprih il-pjan ta' Alla? Il-pjan ta' Alla tiskoprih permezz tal-fatti. Il-fatti huma il-messaġġiera tal-pjan ta' Alla. Hemmhekk irridu niskopruh. Elija fil-fatt hemmhekk skoprih il-pjan ta' Alla permezz tal-fatti. Ekku li huwa iltaqa' ma' Obadija, li huwa iltaqa' ma' Ahab, semmejnihom id-darba l-oħra dawn, u ekku li inti wkoll tiskoprih permezz tal-fatti li jiġrulek. Huma li jawruna r-rieda ta' Alla. Għalhekk inti ma tistax tkun superfiċjali quddiem il-fatti, imma dejjem trid tidħol fil-fond. Għalhekk inti dejjem trid tistaqsi xi trid tgħidli Alla permezz ta' dawn il-fatti u ġveru. Importanti li dan li qed ngħid nifhmuh is-semmija. Dak huwa li l-mulej irid jgħin lili u lilek illum. Dan hu l-qaddej. Il-qaddej irid dejjem jistaqsi x'inhija r-rieda tiegħek mulej. Urini jint, mexxini jint, dawwalni jint, ħalli jiena nagħmel dak li tgħidli int mingħajr ebda pretenzjonijiet. Ma niddependi xejn minn għandek. Dawn is-sentimenti iva is-semmija irid ikollna passjoni lejn Alla u ngħidlu u jiena il-qaddej tiegħek mulej. Elija jidħol għal din il-ġlieda tremenda. L-olja tal-Karmelu hija olja mhux bħalma nimmaġinaw aħna, hija sensiela ta' oljiet, kilometri u kilometri ta' oljiet, hija verament sabiħa. Jekk forsi jkollkom l-okkażjoni li tmorru, hemm taraw dawn il-postijiet sbieħ fl-art imqazza, l-art fejn għex Ġesu, tara Nazzaret, tara Betlem, Ġerusalem, f'daqqa waħda l-iskrittura issirlek ħajja. Immaġinaw mela, l-olja tal-Karmelu, Ahab kien sejjaħ in-nies kollha ta' Iżrael u marru ħafna nies. Immaġinaw folol kbar ġifieri ta' minn fuq siġra, minn fuq xi ġebla, ħalli jaraw ix-xena. Folol kbar ta' nies kollha jippruvaw isibu pożizzjoni ħalli jaraw x'se jiġri u x'mhux se jiġri. Minnaħa l-waħda 450 profeta ta' Baal. Għaliex Baal? Għax Baal huwa l-alla tax-xemx. Għalhekk l-isfida li se jagħmel Elija hija interessanti. Għax hija sfida bħalma tafu ibbażata fuq in-nar. Allura l-profeta ta' Baal biex ingħidlek kellhom vantaġġ fuq Elija għaliex? Għax huma l-alla tagħhom kien ix-xemx. L-alla tagħhom kien in-nar. Allura dawn kienu hemmhekk. Infatti dawn kienu jilbsu xemx kbira tal-bronz jew tal-landa. Kien fihom spettaklu jiġifieri, immaġinaw daqsxejn. Nies kemm Alla ħalaq. Is-Sultan Ahab, 450 profeta fuq naħa u dan ir-raġel qed ngħid tal-Elija miskin
hemmhekk waħdu. Għax in-nies kienu mas-sultane, in-nies nafuha dejjem tmur mal-maġġoranza. Allura Elija kien waħdu, imma kien jaf li kellu l-Alla, kellu l-anġli u ġveru, kellu l-fidi tiegħu fuq kollox. Għal Alla xejn mhu impossibbli, però apparentament kien waħdu Elija, imma l-apparenza tinganna. F'din il-ġlieda jitkellem 7 darbiet Elija. L-ewwel ħaġa li jgħid hija twiddiba biex ngħidlek. Elija resaq lejn il-poplu, vers 21, u qalilhom: kemm seddumu titlajjaw min-naħa l-oħra. Jekk il-mulejju morru warajh, inkella morru wara Baal jekk kien huwa hu. U l-poplu ovvjament ħada ġewwa din. Għaliex? Għax il-poplu ma għarafx u jieġeb, il-poplu baqa siket. Ma l-ewwel kelma li jgħid hija kemm seddum titlajja, kemm seddum taqdi 2 sidien. Hija kelma li llum qed jgħidha lilek li qed tisma'. Kemm seddum titlajja, jekk kienu Alla mur wara Alla, jekk kien id-dinja mur wara d-dinja, jekk taħseb li jidnub se jagħmlek ferħan, mur idneb. Kemm kompromessi nagħmlu, aħna mbagħtu għax qatt ma niddeċidu, u qatt ma niddeċidu għax forsi qatt ma doqna l-imħabba ta' Alla. Kemm kompromessi żgħar u kbar, din hija xi ħaġa tremenda. Għaliex? Għaliex dawn il-kompromessi itelfulek il-gost li tkun persuna verament tiegħu. Il-pjaċir li tkun verament tiegħu itelfulek. Jekk fostkom hemm xi ħadd li jgħixha jaf li mhux qed nikdeb. Mingħajru kollox isir tqil, il-Knisja ddejqek, ix-xogħol idejqek, ta' madwarek iddejquk, kollox idejqek. Din hija xi ħaġa li trid titloba biex itihilek. Miegħu ma' Alla ġifieri minn l-imħabba, jew inkella mhux miegħu. Isimgħu din it-talba ta' wieħed mistiku Indjan. Jien meta kont żagħżugħ, jien kont rivoluzzjonarju. U t-talb kollu tiegħi lil Alla kien: Mulej, għatini s-saħħa ħalli nbiddel id-dinja. Meta kont mezza età, meta kelli dawk l-40-50 sena, jien ndunajt ekku li nofs ħajti kienet għaddiet mingħajr ma jien kont għadni lanqas biss bdilt ruħ waħda. U allura t-talba tiegħi kienet: Mulej, tini l-grazzja li nbiddel għall-anqas lil dawk li jiġu fil-kuntatt miegħi, il-familja tiegħi, il-ħbieb tiegħi, u jiena nkun kuntent. Issa li jiena xjaħt u ftit baqa' li ġranet biex ngħix, qed nibda ninduna kemm kont iblaħ. It-talba tiegħi issa hija: Mulej, għatini l-grazzja li nbiddel li nnifsi. Kieku tlabtek mill-bidu, kieku ma kontx inkun ħlejt ħajti. Kieku tlabt hekk mill-bidu, kieku ma kontx inkun ħlejt ħajti. Hija esperjenza qarsa ta' kif il-ħajja tista' taħliha. Tajjeb hekk li ngħidulu spiss: Mulej, għamel li jiena ma nitlajjax. Ekk sejjew eżis semmija permezz ta' din is-silta mużikali niskopru dan Alla li hu mħabba x'kapaċi jagħmel ma' kull wieħed u waħda minna. Għalikom is-silta Footprints in the Sand. Footprints in the sand, he held me in his hand, he gave me strength to face the coming day. At times I felt alone, I was never on my own, someday I'll understand. Footprints in the sand. Last night I had a dream. I dreamt I was walking along the beach with the Lord, and across the sky flashed scenes from my life.
And for each scene, I noticed 2 sets of footprints in the sand. One belonged to me, and the other to the Lord. And after the last scene of my life flashed before me, I looked back at the footprints in the sand. And I noticed that many times along the path of my life, especially at the very lowest and saddest times, there was only 1 set of footprints. Footprints in the sand, he held me in his hand. Someday I'll understand. Footprints in the sand. Now this really troubled me, so I asked the Lord about it. Lord, you said once I decided to follow you, you'd walk with me all the way. But I noticed that during the saddest and the lowest times of my life, there was only 1 set of footprints. And I don't understand why. When I needed you the most, you would leave me. The Lord replied, "My son, my precious child, I love you and I would never leave you." During your times of sufferings, when you could see only 1 set of footprints, it was then that I carried you. Footprints in the sand, he held me in his hand. He gave me strength to face the coming day. At times I felt alone, I was never on my own. Someday I'll understand. Footprints in the sand. Footprints in the sand. Eżis semmija, x'inhi t-tieni kelma li Elija jgħid? Hija sfida li huwa jagħmel. Jgħidilhom ara, għatuna 2 gniedes. Ħallu lil dawn il-profeti ta' Baal jażlu gendus għalihom u jqattawh biċċiet u jqeduh fuq il-ħatab bla ma jkebsu n-nar. Lajn 22 qed naqra jien. U jiena nħejji l-gendus liħor u nqedu fuq il-ħatab bla ma nkebbes in-nar. Ġieli la jkebsu n-nar huma u lanqas inkebbes in-nar jien qed jgħid Elija. Intom sejħu l-Alla tagħkom u jiena nsejjaħ isem il-mulej. Dak l-Alla li jwieġeb permezz tan-nar mbagħad dak ikun Alla veru. Ekku din hija l-isfida. Dak l-Alla li jwieġeb permezz tan-nar dan ikun Alla. U l-poplu oġbitu għalulu sewwa hekk nagħmlu. Ekku din hija sfida intelligenti. Għaliex? Għaliex Baal kien l-Alla tax-xemx bħalma qedtilkom u Jahveh ħafna drabi jidentifika ruħu man-nar. U għanar erridi tgħidilna litra lill-Lut u għanar li jeqred diversi drabi der bħala nar, meta der il-Mosè kien der taħt nar, meta mexxihom lill poplu tiegħu kien jidher ukoll permezz ta' kolonna tan-nar, meta der fuq l-Olja Sinai Alla der bħala nar. Ekku hija ġlieda tan-nar. Alla Jahveh huwa nar. Jahveh huwa nar li jaħraq. Elija għaliex seta' jagħmel din l-isfida? Għaliex Elija kien konvint li Alla mhux se jqarraq bih. Elija kien jaf xi ħaġa sigriet prezzjuż ħafna li Alla qatt ma jqarraq f'min jafda fih. Forsi jħallik tistenna iva xi minn daqqiet u jħallik tistenna ħafna wkoll xi minn daqqiet, però Alla żgur mhux se jqarraq bik. Alla żgur se jitqabad favurek. Iva, Alla żgur se jitqabad favurek. Dak kien is-sigriet prezzjuż li Alla qatt mhux se jqarraq min jafda fih. Allura Elija seta' jagħmilha din l-isfida. Hija tremenda, però seta' jagħmilha. It-tielet kelma li jgħid hija kelma interessanti ħafna.
għax ġara li l-profeti ta' Baal għażlu l-gendus, bdew isejħu lill-alla tagħhom, però ma ġara xejn. Bdew jaqbżu jduru jqattaw ġisimhom skont id-drawa tagħhom bis-sjuf u skiken, beda jċarċar id-dem fuqhom u ma ġara xejn. Wada nofsinhar u ma ġara xejn. Saru 3 ta' filgħaxija u ma ġara xejn. U allura Elija x'jagħmel? Elija f'nofsinhar jibda jkun sarkastiku, mela l-ewwel kelma kienet twiddiba, it-tieni kelma sfida, it-tielet kelma kienet sarkazmu. Jgħidilhom għajtu iktar vers 27. Għax forsi dan Alla tagħkom għandu mnejn jinsab imħasseb jew imħabbat jew imsifer inkella rieqed ħalli jistembaħ. Huma bdew jgħidu bleħenola. Das-sarkazmu huwa importanti ħafna, għax naħseb li huwa l-unika arma valida biex tattakka x-xitan. Importanti ħafna li aħna nitalmu, niddieħqu bix-xitan. Ix-xitan huwa superv ħafna, huwa l-iktar ħlejqa superva li teżisti fid-dinja. L-unika ħaġa li ma tissapportix ix-xitan hi min jiddieħaq biha, min jgħaddiha biż-żmien. Xi ħaġa li ma tissapportijiex ix-xitan, taddieħ biż-żmien, tumiljaħ. Tant huwa superv. Darba fuq it-television kont rajt eżorċista. Dan l-eżorċista bellaħni. Kien bil-qiegħda kien hemm ħafna nies madwaru u dak li kien qed jintervistah qallu, imma inti tibża mix-xitan. U dan hu jieġeb min? Nibża mix-xitan jien? Jibża minni hu. U jibża minni? Jien skantani, għax jiena nibża mix-xitan dejjem hekk kalmuni lili. Le, mhux jien biss m'għandix nibża kompla l-eżorċista. L-ebda nisrani ma għandu jibża, ix-xitan pjuttost li għandu jibża minna. Aħna mamdin, fina jgħix Ġesu Kristu u x-xitan jitwerwer minna. Waħdiet il-marer kemmu veru dan li qed jgħid. Jaħassa li dan ix-xitan irnexxielu jaqleb kollox ta' taħt fuq u lilna qiegħdna f'sitwazzjoni żvantaġġjata għax qiegħdna f'sitwazzjoni ta' biża'. Għax meta jint qed tibża minn xi ħaġa għandek nofs il-battalja mitlufa, Ovvja hu, jekk inti tmur għall-eżami beżana se trendi nofs dak li taf għax tkun psikoloġikament handikappata. U x-xitan irnexxielu iqalbilna kollox ta' taħt fuq. Irnexxielu lilna qiegħdna f'sitwazzjoni ta' biża', mentri hu għandu għalfejn jibża minna. Meta Elija ra li huma ma għamlu xejn allura u jintervjeni, vers 30. U r-raba kelma li jgħid, ersqu lejja. Elija kellem il-poplu kollu qalilhom, ersqu lejja, ejjew ħataraw eżattament x'se nagħmel. Din l-istess hija kelma sabiħa għax hija l-istess kelma li Ġesu Kristu qed igedwet il-ħin kollu ġewwa fina. Ejja ersaq lejja Anna, ersaq lejja John, ersaq lejja int li qed tisma', ersaq lejja, ersqu lejja. Min iħobbok hux, veru jieħu pjaċir joqgħod ħdejk. Kieku taf x'gost jieħu Alla meta toqgħod ftit ħdejh, lanqas timmaġina. U allura Elija prepara kollox, ipprepara l-ġebel, ipprepara gandot saħansitra għamel xi ħaġa ekku tad-daħq biex ngħidlek x'għamel. Ipprepara l-ġebel, qatta l-annimal biċċiet, imbagħad qalilhom hekk, araw il-5 kelma. Qallhom imlew 4 ġarar ilma u ferrawhom fuq il-vittma u fuq il-ħatab. U dawk hekk għamlu biex jirrendu l-ħaġa iktar diffiċli għax biex tqabbad xi ħaġa bin-nar m'għandekx ix-xarraba, ma trix tagħmilha iktar umdawx, trid tagħmilha iktar nixfa. U hekk għamlu. Erġgħu għat-tieni darba qalilhom. U reġgħu għat-tieni darba. Erġgħu għat-tielet darba u reġgħu għat-tielet darba. L-ilma tferrex madwar l-artal u l-gandotta madwaru intela bl-ilma. U hekk il-5 kelma kienet, x'kienet? Kienet kmand biex ngħidlek. Ikkmanda l-poplu ħalli jitfa' l-ilma. Jien jolqotni ħafna dan Elija, għax Elija għanduna ħaġa li aħna ħafna drabi ninsewa fuq Alla.
li Alla joxa jagħmel l-impossibbli. Li Alla juri li huwa Alla mhux meta jagħmel affarijiet żgħar, l-affarijiet normali, imma Alla juri li huwa Alla meta jagħmel l-impossibbli. Tant kien konvint minn Alla Elija li għazzarda jżid problema fuq oħra. Diġà kienet problema biex jaħraq annimal mingħajr nar, jiġifieri li Alla jrid jibgħat in-nar mis-sema, diġà kienet problema. Issa dan mhux naqqas il-problema, mhux jipprova jikkollabora bħalma ħafna drabi nagħmlu aħna, nagħmlu l-aħjar li nistgħu ħalli nagħmluha iktar faċli lil Alla. Elija lil Alla l-affarijiet għamilhomlu iktar diffiċli. Araw daqsxejn hux veru, il-ġen tal-qaddisin. Kien jaf ħaġa waħda, kien jaf li m'hemm ebda problema għal Alla, li kien kapaċi jibgħat in-nar anki fuq l-ilma. Kien jaf ħaġa waħda fuq Alla, li Alla huwa qawwa infinita. Alla jitħaq bl-impossibiltajiet. Dak li jgħid anki Salm 2, dak li huwa fis-smewwiet jitħaq bihom u jkompli. Islaten tal-arti qumu, il-gbarat jiftemu bejnietom kontra l-mulej u l-midluk tiegħu. Ħankissru l-ktajjen tagħhom u ntajru minn fuqna l-irbit tagħhom. U r-reazzjoni ta' Alla, dak li hu fis-smewwiet jitħaq bihom. Il-mulej biċ-ċajt jeħodhom. Araw daqsxejn, il-mulej tagħna hux veru. Ikollok problema hi x'inhi kapaċi jkissirha, ifarraka. Iva kapaċi jkissirha, ifarraka. Kemm hu sabiħ Alla tagħna. Alla u imħabba. Ekku s-sitt kelma hija talba. Mulej Alla ta' Abram, ta' Eżak u ta' Iżrael, u wri llum li inti Alla fost Iżrael u li jiena l-qaddej tiegħek u li dan kollu għamiltu għall-kelma tiegħek. Weġibni mulej, weġibni, ħalli ikun jaf dan il-poplu li inti mulej, inti Alla, u li inti dawwartilhom qalbhom lura. Ja talba qasira, ja talba ċara, kollha ċċentrata fuq Alla, mhux tip Allatini, imma Alla uri ruħek u talba bħal din bil-fors tinstema'. Infatti ġara li niżel in-nar u ħaraq il-vittma, il-ħatab, il-ġebel, it-trab, saħansitra xorob l-ilma kollu tal-gandot u dan kollu raħ il-poplu u jispiċċa s-seba' kelma, hija kmand ieħor. Aqbdu l-profeti ta' Baal, tħallu l-ħadd minnhom jeħles u qabduhom u Elija niżilhom fil-wied ta' Kizon u qatilhom hemmhekk. Għaliex joqtol il-profeti? Għaliex? Għax huwa perikolus ħafna tħalli l-edewwa tiegħek ħajjin, eżis semmija. Mela nerġa' ngħidilkom, tħallux xquq lix-xitan, tinżlux għal kompromessi, tħallux xquq huwa perikolus ħafna tħalluhom ħajjin. Aqta fil-laħam il-ħaj, jekk ma taqtax fil-laħam il-ħaj se tkompli tkaxkara u x-xitan jista' jirgbek, jista' jkissrek, jista' jerġa' jiffarkek. Għalhekk iddeċidi tħallix li dewwa ħajjin għax sedbati u sedbati ħafna. Hekk nirringrazzjaw lil Alla ta' dawn l-atteġġjamenti sbieħ li tagħna Elija. Din il-fidi kbira li kellu, dawn is-sigriti li joġbu jagħtina mod speċjali fejn qalilna li Alla joxa jagħmel l-impossibbli. Għalhekk nispiċċaw billi ngħidulu mulej, kabbar fija il-fidi fik. Nirringrazzjak hekk lilek li kont magħna, il-paċi miegħek. Father, I place into your hands the things that I can do. Father,